F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu u d-dixxipli tiegħu kienu ħerġin minn Ġeriko ma' kotra kbira ta' nies, kien hemm wieħed tal-lab qama jismu Bartilmew, bin Timew, bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret, qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu, bin David, ikollok ħniena minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, imma hu aktar beda jgħajjat: bin David, ikollok ħniena minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu. Huma sejħu l-ama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kelmu u qallu: xi tridni nagħmillek? Li nerġa' nara Rabbuni, wieġbu l-ama. Mur, qallu Ġesu, il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' miexi warajh fit-triq. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Ġesu ipoġġi mistoqsija lit tallab qama: xi tridni nagħmillek? Ġesu rid jgħaddih minn prova biex iħeġġeġ il-ħerqa u l-fiduċja tiegħu fil-qawwa tiegħu. Il-fidi tiegħu kibret hekk kif huwa wieġeb għall-kelma ta' Ġesu bit-tama u l-konfidenza. Ġesu taħlura id-dawl, kemm dak fiżiku kif ukoll dak spiritwali għar-realtà tas-saltna tiegħu. Il-fidi tiftħilna triq biex naraw il-qawwa tas-saltna ta' Alla u biex f'ħajjitna nesperjenzaw il-preżenza tiegħu li tfejjaqna. Il-kelma ħniena letteralment tfisser soba mill-qalb. Imma l-ħniena hija aktar milli wieħed iħoss jew jisob bih għal qagħda ħażina li jkun fiha ħaddieħor. Il-ħniena tmur lil hemm is-soba li tneħħi s-sofferenza. Persuna ħanina taqsam fil-qagħda imwera u sofferenti ta' ħaddieħor daqs li kieku kienet tagħha stess. F'Ġesu naraw il-milja tal-ħniena ta' Alla u l-qawwa tas-saltna tiegħu, qawwa li ssalva mill-mewt u mid-distruzzjoni, li taħfer id-nubiet u li tolli t-toqol tal-ħtija u li tfejjaq in-nuqqas ta' saħħa u teħles lill-oppressi. Ġesu qatt ma jirrifjuta li jġib il-ħniena ta' Alla lil dawk li l-aktar ifittxuha bil-ħerqa. Kif nistgħu infittxu u naqalaw il-ħniena ta' Alla? Alla jagħti ħniena lil dawk ta' qalb umli, dawk li jarfu l-bżonn tagħhom ta' Alla u l-ħniena tiegħu kif ukoll tal-qawwa tal-fejqan. Il-fidi hi don li Alla jagħtina bla ħlas biex tenna narfu lil Alla b'mod personali, biex nifhmu l-verità tiegħu u biex ngħixu fil-qawwa ta' mħabbtu. Biex il-fidi tkun effettiva trid tkun maquda mal-fiduċja u l-ubbidjenza, sottomissjoni attiva lejn Alla u rrieda soda li tagħmel dak kollu li hu jikkmanda. Intara fil-bżonn għal Alla, għal grazzja tiegħu li tfejqek,
u tfittex lil Ġesu bl-istess mod kif fitxu it-tallab Ama bil-persistenza tal-fidi u fiduċja fit-tieba u l-ħniena tiegħu? Mulej, għenni nirsaq lejk b'kunfidenza u fiduċja fil-qawwa u l-ħniena tiegħek lis-salvani. Għażiża Marija, Om tal-ħniena, itlob għalija biex inħalli l-ibnek jeħlisni mid-dubji u n-nuqqas ta' twemmin. Ħalli nersaq lejh b'kunfidenza u nitlob b'insistenza u bil-fidi li jrid jara fija. Għenni ma biex miegħek mod speċjali bit-talba tar-Rużarju, it-talba li fija nimmeditaw il-misteri tal-Vanġelu, nitlob biex is-saltna ta' Alla isseħħ f'ħajti, f'tamadwari u anki biex nintraba dejjem mar-rieda mqazza tiegħu, l-istess mod kif għamilt inti. Grazzi ma, grazzi Ġesu. Amen.